Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg beda il-ġurnata tiegħu tas-Sibt li għadda idur fil-Pjazza San George fir-Rabat Għawdex. Hawn qatt jitkellem ieħor ritratti man-nies fuq l-imwejjed fl-istess fetħa fejn kien hemm jakkumpanjah id-Deputat Nazzjonalista Elix Borg. Ironikament l-istess Borg lura għat 28 ta' Marzu li għadda kien ħareġ għat-tabla ħaber kontra l-istess stabilimenti li jinsabu f'din il-pjazza sabiex issa għad jieħu pjaċir jipposa u jieħu ritratti f'każ ieħor ta' ipokrezija tipika nazzjonalista. Fil-waqt li ftit tal-ġimgħat ilu għamel 6 mistoqsijiet parlamentari dwar l-imwejjed fi Pjazza San George, illum jilagħba tad-difensur tar-Rabtin. Issa Borg fl-ebda mument ma staqsa jew poġġa f'dubju l-preżenza tal-imwejjed u s-siġġiet fil-post fejn kienet idur mal-kap nazzjonalista. Nofsilu fuq Facebook kien qal li l-Ministri tal-Gvern qed ifarfru mir-responsabilità tagħhom, iżda issa f'nofs kampanja elettorali id-dan jinbott tal-propaganda nazzjonalista u jiltaqa' man-nies anke fuq l-istess imwejjed li tant sabbat fuq sidru kontrihom. Din mhix l-ewwel darba li Bernard Gregg u Elix Borg marru jieħdu r-ritratti fuq l-imwejjed fi Pjazza San George. L-istess kienu għamlu fit-18 ta' Novembru li għadda u anke dakinhar ma kienu qalu xejn kontra imma pużaw fuq l-istess imwejjed. Okkażjoni simili seħħet ukoll fid-29 ta' Jannar illi għadda.